U ma ħafna dawk li qed jistaqsu għaliex Simon Busuttil għadu ma ħa l-ebda azzjoni fil-konfront tad-deputat nazzjonalista Tony Bezzina. Dan meta l-qorti stess ikkonfermat fatti ta' libel li juru abbuż ta' poter fi żmien li l-Partit Nazzjonalista kien fil-gvern u li Bezzina ġiel l-istess ħaddiema jieħdu ġurament fals biex jattulu. Iżda mkejjen qrib il-Gazzetta kulħadd huma infurmati li Simon Busuttil jinsab taħt pressjoni biex jaqbes għal Bezzina għax fin-nofs hemm il-futur politiku personali tiegħu. Nies qrib id-deputat Tony Bezzina waslu messaġġ qawwi lil Busuttil li dak li jotta l-Bezzina jotta liħ ukoll. Għalhekk jekk ineħħi lil Bezzina u jkollu jitlaq ukoll għax bħalu tilef libel li konferma li l-kumpanija legali tiegħu ħadet mal-1,000,000 euro f'konsulenzi fi żmien Gvern Nazzjonalista. Jidher li dan il-messaġġ Busuttil ħadu mal-ewwel u abda anke jekk minħabba nuqqas tazzjoni il-kredibilità tiegħu ħadet daqqa ta' ħarta. Fil-fatt ġimgħa wara s-sentenza tal-qorti fuq Times of Malta f'artiklu intitolat Busuttil jibqa' jiddefendi lil Bezzina, Simon Busuttil kien kwotat jgħid li fid-dawl tas-sentenza tal-qorti sospensjoni għal Bezzina mhijiex floka. Iżda dawn id-double standards ma niżlu tajjeb xejn, tant li l-istess Times of Malta ippubblikat editorjal intitolat What's Good for the Goose li jgħid li Busuttil mhuwiex kredibbli fil-kritika li jagħmel lill-gvern u qed joħroġ ta' ipokrita jekk ma jeħux azzjoni kontra Tony Bezzina. L-istess editorjal ikkritika episodju ieħor riċenti ta' double standards ta' Simon Busuttil, jiġifieri dak tas-Sindku tar-Rabat Għawdex li mal-instab ħati mill-qorti li saq taħt l-effett tal-alkoħol u rrifjuta test tal-breathalyzer reġa' poġġieħ Sindku mal-ewwel. Editorjal li niżel qasel għal b'dawk li fid-Dar Ċentrali jixtiequ jeħilsu minn Busuttil għaliex jafu li jekk irid ikun onest fuq dak li ilu jgħid xi deċiżjoni trid tittieħed.